Simon Busuttil ċeda wara pressjoni kbira li saret minn diversi ex-ministri nazzjonalisti sabiex jinħatru bħala kelliema tas-setturi li qabel kienu responsabbli għalihom fih dan il-Ministeri u s-segretarji parlamentari tal-leġislatura preċedenti. Fost l-aktar deputati li għamlu pressjoni fuq Busuttil sabiex iżommu l-istess responsabilitajiet tagħhom kien hemm l-ex-Ministru Tonio Fenech li matul l-aħħar jiem kellu diversi battibekki mal-ekonomista Kersti De Bono li pruvat tiġi mbuttata l-qudiem sabiex tkuni il-kelliem għall-finanzi. Għalkemm De Bono jew ġdid fil-Parlament u b'esperjenza tajba fis-settur finanzjarju, Simon Busuttil għażel li jżomm xorta waħda lil Fenech bħala kelliem għall-finanzi wara biża' li dan seta' jurta ruħu u jibda jattakka d-deċiżjoni li jkun ħaf il-midja. Persuna oħra li pretenda li jibqa' jaħdem fis-settur tas-saħħa kien id-deputat Joe Cassar li matul il-leġislatura li għadda mel-fjas sħiħ mill-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Għalkemm Busuttil xtaq li jkun il-professur Albert Fenech il-kelliem responsabbli mis-saħħa, deċiżjoni li kienet kważi uffiċjalizzata wara pressjoni kbira minn Joe Cassar u persuni qrib tiegħu fid-Dar Ċentrali, Busuttil kellu jerġa' jibdel id-deċiżjoni tiegħu ftit sigħat biss qabel ħabbar il-lista uffiċjali tax-Shadow Cabinet Nazzjonalista. Persuna oħra li għamel pressjoni kbira sabiex jinħatar bħala kelliem għall-kultura kien id-deputat parlamentari veteran Francis Zammid-Dimek li xtaq jixxedowja l-istess settur illi tiegħu kien Ministru fl-ewwel leġislatura ta' Lorenz Gonzi bejn l-2003 u l-2008. Bħala kelliem għall-kultura Simon Busuttil xtaq illi jara lil Claudette Buttigieg, persuna li matul is-snin li għaddew kienet intiża ferm f'dan is-settur, hekk kif ppreżentat diversi programmi ta' wara nofsinhar u kif ukoll kienet waħda mill-aktar kantanti popolari fil-qasam artistiku f'pajjiżna. Però Busuttil għal darb'oħra kellu jċedi għal pressjoni ta' Zammid-Dimek, persuna li meta kien Ministru responsabbli mill-kultura ħoloq kontroversja kbira kif tkellem kemm il-darba b'mod ferventi favur ċensura aktar b'saħħitha f'pajjiżna. Din id-deċiżjoni żbaljata ta' Busuttil waslet sabiex tqum reazzjoni negattiva mill-komunità teatrali u artistika f'pajjiżna li l-koll jiftakru il-kruċjati li Zammid-Dimek għamel kontra l-libertà tal-espressjoni artistika tal-komunità teatrali Maltija meta kien Ministru. Sa dan it-tant ex-ministri u segretarji parlamentari oħra li se jżommu d-dekasteri tagħhom huma Giovanna De Bono u Fredrika Zoppardi li tnejn li huma ser ikunu kelliem għal Għawdex u kif ukoll Mario Gallia li ser iżomm ir-responsabilità tal-anzjani.